Il-bidwi huwa l-bniedem li juħsieb l-ċuħ tar-raba biex il-konsumatur Malti ikun jista' jixtri ħaxix u frott frisk. Il-pitkali huwa l-ħolqa bejn il-bidwi u l-konsumatur. Fil-waqt li għandu lan li l-pitkali jwettaq xogħlu bl-aħjar mod, il-gvern irid jassigura li l-bidwi wkoll jitħallas dak dovut lilu. Għalhekk iddaħlet garanzija bankarja. Rodri Galdes, segretarju parlamentari responsabbli mis-settur qal li din miżura waħda tar-riforma li qed issir fil-pitkalija. Bħala parti mir riforma tal-pitkalija, l-Gvern ħass li kellu jdaħħal garanzija bankarja lil pitkala raġun li huma qegħdin parti mill-katina bejn ix-xerrej u anke l-bidwi. Allura l-flus li huma jirċievu mingħand il-xerrejja jridu jgħadduhom lill-bidwi biex jitħallas tax-xogħol li jkun għamel. Kien hemm każi fejn il-pitkala waqgħu lura fil-ħlas u l-bdiewa spiċċaw kellhom iluf kbar ta' flus jiġbru. Meta ntemm il-ftehim fl-2012 mal-bank li kien hemm preżenti fil-pitkalija, dan ma rridx iġeddet il-ftehim u allura kellna ndaħlu sistema differenti. Din is-sena ddirilna li għandna ndaħlu sistema ta' garanzija li tagħmel tajjeb jekk pitkal ma jħallas il-bidwi fil-ħin, il-gvern ikun jista' juża dik il-garanzija bankarja biex iħallas l-bdiewa. Fuq kollox sostna Galdes din hija sistema effettiva li tigarantixxi trasparenza u kontabilta. Mhux tollerabbli li jkun hemm l-abużi. Allura qegħdin nagħmlu huwa li b'din is-sistema li diġà ħafna mill-pitkala aċċettawha u daħlu din is-sistema kien hemm xi oħrajn li ħassew li kellhom jipprotestaw, għamlu mandat fil-qorti, il-qorti ċaħdet dak il-mandat u allura riforma se tidħol. L-intenzjoni tagħna huwa li nagħmlu l-affarijiet kif suppost biex ikun tajjeb għal kulħadd.